Il-mira tal-Gvern u lis-sena d-dieħla inaqqas id-deficit b'50 miljun. Dan ifisser li d-deficit se jonqos minn 3% għal 2.7%. Fl-laqgħa tal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCESD, il-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna qal li l-Gvern se jkun qed iżid gradwalment it-taxxi indiretti u mhux kif kien ingħad fil-midja li l-Gvern se jżid it-taxxi b'50 miljun euro. Huwa qal ukoll li ċertu informazzjoni li qed tingħata fil-midja dwar l-ekonomija u l-finanzi mhix korretta. Il-Ministru Scicluna qal li mhux veru li l-inflazzjoni żdiedet għax fawissu din kienet 0.6% li tfisser li hi l-inqas rata f'dawn l-aħħar snin. Saħaq li anqas huwa vera li l-qatt żdied. Mill-figuri tal-Eurostat jirriżulta li fi frar il-qatt kien ta' 6.5%, f'Marzu 6.6% u f'Awwissu 6.4%. Il-Ministru Edward Scicluna qal li biex jifranka l-flus, il-Gvern għamel eżerċizzju li wassal biex jifranka 20 miljun euro li marru fil-qasam tas-saħħa. Żied jgħid li l-Gvern se jibda jissellef anqas flus u konferma li l-mira tal-Gvern hi li d-deficit jinżel għal 2.7%. Il-budget għas-sena 2014 mistenni jitressaq fil-Parlament fl-4 ta' Novembru għalkemm din id-data tista' tinbidel il-ħsieb tal-Gvern u li jressaq il-budget fl-ewwel ġimgħa ta' Novembru. Il-Gvern qed jipproponi li d-diskussjoni tal-budget tkun mifruxa fuq 5 ijiem bi 3 seduti kuljum, waħda fid-9 ta' filgħodu, fis-2 ta' wara nofsinhar u oħra fis-6 ta' filgħaxija.